Deskritt bħala pass storiku għall-industrija tal-ivvjaġġar u t-turiżmu f'Malta, l-aħbar mogħtija mid-Deputat Prim Ministru Ian Burge li minn Ġunju li ġej Delta Airlines ser tibda titjiriet biskeda bejn l-Ajruport Internazzjonali John F. Kennedy fi New York u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Din il-linja tal-ajru internazzjonali ser tkun qed topera dawn it-titjiriet b'ajruplan Boeing 767-300 biex bejn Ġunju u Ottubru topera 3 titjiriet fil-ġimgħa. B'hekk ser tinħoloq konnessjoni diretta bejn Malta u l-Amerika ta' fuq, fosthom l-Istati Uniti u l-Kanada, waqt li issaħħaħ il-kooperazzjoni ekonomika u kulturali. Id-Deputat Prim Ministru Ian Burge qal li x-xogħol fuq dal-iżvilupp ilu għaddej sena u laħaq il-qofol b'taħdidiet li kellu kmieni dan ix-xahar f'Washington. Mill-aspett lokali ara fil-ħidma flimkien li saret bejn il-Ministeru u l-Awtorità Turiżmu u l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta biex intlaħaq dan l-an. Delta diġà appoġġiet dawk it-titjiriet għall-bejħ u għal daqstant għal dawn ix-xhur tas-sajf u mbagħad ser inkomplu naraw illi nżidu l-kollaborazzjoni ser jagħtu suq ġdid, suq importanti illi joffri lna sfidi ġodda, it-titjib tal-prodott turistiku iżda wkoll opportunitajiet kbar. Konvintu wkoll li anke il-Maltin ser ikunu qed jilqgħu din l-aħbar b'mod pożittiv għaliex huma bosta dawk illi isifru lejn l-Istati Uniti u żgur JFK Airport itihom konnettività mill-aqwa. Dr. Burge wara l-fema li dan l-iżvilupp ser imexxi lill-pajjiż għall-għan li jkun destinazzjoni b'taħlita ta' turiżmu ta' valur miżjud skont l-Istrateġija Nazzjonali tat-Turiżmu sal-2030 u Viżjoni Malta 2050. Kompla jgħid li turisti mill-Amerika ta' fuq li jivvjaġġaw lejn destinazzjonijiet fl-Ewropa, ħafna minnhom ikunu vjaġġaturi bi dħul għoli u interess qawwi fil-kultura. Id-Deputat Prim Ministru qal li l-Awtorità Maltija għat-Turiżmu ser tinvesti aktar fondi biex tappoġġja din il-konnessjoni transatlantika. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u l-MHRA qalet li dan l-iżvilupp li ilu mistenni ser wassal għal bidliet pożittivi fl-industrija tat-turiżmu għaliex jiftaħ opportunitajiet bla preċedent biex jiġu attirati turisti ta' kwalità minn wieħed mill-akbar swieq turistiċi. Irrimarkat li t-turist Amerikan huwa magħruf li jivvjaġġa aktar fit-tul, jonfoq aktar u b'interess qawwi fil-wirt kulturali, l-ikel u esperjenzi awtentiċi li huma oqsma illi Malta tispikka fihom. L-MHRA faħret li tmexxija tal-Awtorità tat-Turiżmu u l-Deputat Prim Ministru li għamlu viżjoni realtà u enfasizzat li huma investimenti bħal dawn fil-konnettività li jiżguraw ġejjieni għas-settur turistiku. Anke l-Assoċjazzjoni ta' Turiżmu Fawdex laqgħet l-aħbar li qalet se ssaħħaħ il-konnettività tal-Gżejjer Maltin. Ikkummentat li fl-aħħar snin kien hemm tkabbir fil-wasliet ta' turisti mill-Istati Uniti u l-Kanada u bit-titjiriet diretti dawn għandhom ikomplu jiżdiedu. Bl-istess mod, il-GTA qalet li dal-iżvilupp se joffri konnessjoni tajba wkoll għal komunitajiet tal-Maltin fl-Amerika ta' fuq. Il-Kamra tal-Intrapriżi Żaru Medji sejħet it-titjiriet diretti bejn Malta u l-Istati Uniti bħala żvilupp kbir għal Malta u l-konnettività mad-dinja, anke għaliex qalet li l-Istati Uniti huwa suq importanti li minnu Malta tista' tibbenefika kemm fit-turiżmu kif ukoll f'opportunitajiet ta' kummerċ.